irridu l-kol flimkien nelevaw ruħna u naraw tassew x'inhu l-aħjar. Illum il-poplu qed jgħejja. Illum tisma' aktar u aktar nies jgħidulek aħjar nagħmlu li għandna nagħmlu llum biex is-sitwazzjoni terġa' tiġi taħt kontroll. Sfortunatament il-Prim Ministru ma jridx nisma' u ħanibqa' nappella. U għalhekk in-nies qed terġa' tħares ukoll lejn il-Partit Nazzjonalista, għalhekk aħna qed noffru paġna ġdida li tassew tagħti każ mhux biss is-saħħa tiegħek, l-inkolumità tiegħek, li l-futur tiegħek, imma tagħti każ ukoll il-pariri ta' min jifhem. Jekk maħniex inkunu kapaċi illi nagħtu każ x'jgħidulna n-nies illi jifhmu f'dal-qasam, it-tobba, l-esperti, il-konsulenti u nieħdu d-deċiżjonijiet għabbażi ta' interessi oħrajn, kultant anke personali, allura hemmhekk inkunu fallejna u fallejna bil-kbir. Kien dan il-messaġġ tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fid-dawl tal-aħħar numri xokkanti ta' każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna. Waqt il-programm Newsroom fuq Net Television, Bernard Grech kien mistoqsi dwar is-sitwazzjoni preżenti tal-pandemija meta l-Prim Ministru Robert Abela kien wieħed li minn Marzu l-ekonomija tibda tirpirja u minn Mejju naħarbu niġru. Jiena jweġġawni kliem, ikun jweġġawni ħafna kliem illi qegħdin fil-ġenna tal-art illi għadda kollox. Għaliex dan il-kliem iweġġaw mhux biss lili, imma partikolarment iweġġaw lin-nies li qegħdin fid-djar tagħhom, l-anzjani illi jibżgħu joħorġu mid-dar, l-anzjani li qegħdin fid-djar tal-anzjani, lil-vulnerabbli, lil dawk kollha li għal xi raġuni jew oħra ma jistgħux ikomplu bil-ħajja tagħhom minħabba proprju din il-pandemija. U allura aħna dejjem konna minn ta' quddiem biex lill-Gvern fil-waqt li ngħidulu biex ikun onest man-nies, onest mal-poplu, aħna insistejna li jkun hemm numru ta' miżuri illi effettivament mhux biss inaqsu ma jikkontrollaw aktar din l-imxija. Bernard Grech tkellem ukoll dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista fir-rigward tar-rollout tal-vaċċin. Iva rridu naraw illi jintużaw fost oħrajn kif spjegajna u offrejna aħna anki l-ispiżeriji ħalli jkun hemm iktar postijiet minn fejn jista' tingħata t-tilqima, imma wkoll ikollna anke lill-ispiżjara illi jkunu jridu jikkontribwixxu f'dan il-proċess ħalli il-proċess ikun aktar maġġel. Bla dubju jista' jkun hemm miżuri oħrajn, dawk il-miżuri, dawk l-idejat se nkomplu qegħdin nagħtuhom fil-ġranet u l-ġimgħat li ġejjin. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista appella lill-Gvern biex ikun iktar ċar fil-pjan li għandu għar-ritorn lura n-normalità wara l-pandemija dan għaliex persuni involuti fin-negozju jridu jibdew jippjanaw u ma jistgħux jagħmlu dan millum għal-għada. Jiena nappella mhux biss lill-Gvern imma nappella lill-poplu Malti u Awċi din hija problema tal-alkohol il-kol qegħdin fl-istess dajsa u l-koll flimkien irridu naħdmu biex jekk Alla jrid din id-dajsa nwasluha fil-port u nerġgħu nibdew ngħixu ħajja normali. Tul din l-intervista Bernard Grech kien mistoqsi fuq diversi temi kurrenti fosthom l-aħħar sviluppi brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia u r-riżenja temporanja ta' Rosjen Cutajar mill-Kabinett. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-proposti li tikompli joħroġ il-Partit Nazzjonalista, proposti f'diversi setturi differenti li qed jintlaqgħu tajjeb mill-poplu kollu għaliex ser jagħmlu l-ħajja tal-Maltin u l-Awċin aħjar. Bernard Grech wiegħed li l-Partit Nazzjonalista se jibqa' joħroġ b'aktar proposti li verament jagħmlu differenza pożittiva fil-ħajja tan-nies. Irridu ninqataw mill-politika tat-tajjir mingħajr ma jkun hemm kritika kostruttiva u nimxu l-qoddim biex allura nagħmlu ambjent fejn il-politika tkun benniena ta' idejat, benniena ta' proposti. U żgħażagħ għalhekk qegħdin jersqu u allura għalhekk inkompli nagħmilkom kuraġġ ejjew għaliex fih dan il-Partit Nazzjonalista se ssibu art fertili fejn intkom ixxettlu u intom ukoll jekk Alla jrid fil-futur taħsdu flimkien magħna il-ġid għal pajjiżna. Kien Cutajar, Net News.